Il-maġġoranza tal-poplu Malti Wawċi jemmen li l-kwalità tal-ħajja tagħhom tkun aħjar jekk il-familji ikollhom aktar work-life balance. Dan ħareġ fis-sondaġġ tal-Eurobarometru fejn kien evidenti illi l-familji Maltin iridu aktar bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja personali, fil-waqt li qed jistennew aktar kwalità fl-edukazzjoni u l-opportunitajiet għat-tagħlim, kwalità aħjar ta' trasport u faċilità tal-ivvjaġġar, aktar aċċess għan-natura u spazji ħodor u anka titjib fis-saħħa fiżika u mentali. Fl-Eurobarometru li ġie ppubblikat l-erba' u li jkopri r-rebbija ta' din is-sena, jidher ċar li minkejja li l-Maltin jemmnu li l-ekonomija qed tkompli tikber b'mod speċjali bis-saħħa tal-Unjoni Ewropea, xorta jħossu li l-kwalità tal-ħajja tagħhom għandha fejn titjieb. Tantu hekk illi jelenkaw li kieku għandhom aktar aċċess għal spazji miftuħa, kwalità aħjar tat trasport u anka aktar work-life balance fost oħrajn, il-kwalità tal-ħajja li jgħixu tkun ferm aħjar. Is-sondaġġ juri wkoll li meta tikkumpara l-pajjiżna ma' pajjiżi oħra Ewropej, il-poplu huwa wieħed aktar anzjuż, iżda fl-istess waqt determinat u anka konfidenti. Madankollu ħareġ kif il-Maltin jipprioritizzaw il-ħin tagħhom mal-ħbieb u l-familja aktar minn popli oħra Ewropej, fatturi li jibqgħu jiċċirkulaw max-xewqa li l-poplu jkollu aktar bilanċ bejn il-ħin għax-xogħol u l-ħajja personali.